ftit awnis f'pajjiżna li jgħiduha kifini. Ftit awnis f'pajjiżna li jgħiduha kifini u jaqlaw fuq rasom. Persuna li mhux biss jgħidha kifini, ma wkoll riċerkatur kittib ta' ktieb interessanti dwar Manuel de Mek, magħna fil-studio wara reklami Father Mark Montebello. Sajt ta' Triq Zakarija il-Bel Valletta jixtru kull tip ta' deħ. Kull tip ta' fidda, kif ukoll mapep, veduti jew kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kollha li m'għadhomx jintużaw, muniti jew ingotti ta' deħ u fidda kollha. Biex tmorru għand sajt, idħlu mas-sit tat-teatru fid-daħla tal-Bel Valletta. Duru fuq l-ewwel lemin u mbagħad duru fuq l-ewwel xelluka l-ġotri Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella Side We Buy Gold. Iċ-ċensiment tal-popolazzjoni WDR se jsir bejn is-7 ta' Novembru u l-4 ta' Diċembru ta' din is-sena. Give yourself a break this Sunday and treat yourself to a 5-star lavish Sunday buffet lunch at the Palace in Slima. For just €25 per person, including free parking. For reservations, please call the Palace on 21-333-444. The Palace. Genuine hospitality, true quality. Fittex fejn tipparkja biex tagħmel il-qadi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 € u 50 ċentesmu għal satejn u 3 € għal 3 sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Fada Mark Montebello, ningrazzjak tal-ġejt reporter. Nazzililek. Qabel xej, program qasir du naġlu. Qabel xej, iżin kien hemmhekk fuq il-Messiku. Spiċċajt il-Messiku dwar u kellhom ħafna spekulazzjoni għal spiċċajt il-Messiku. X'kienet ħadd xi ħaġa minn dik l-esperjenza hemmhekk jew sempliċement kienet sempliċement mod kif taħrab il-pajjiż. Le, nel ma morx minn rajja, ma imbagħad kull din qed ittieħed bġid. Jien għajt ma' ħafna esperjenzi hemmhekk li għadin ixtar fuqhom sena wara għaliex hum esperjenzi tant differenti fin-nord fejn il-gwerra ma' għad-droga, fiċ-ċentru fejn ħafna refuġjati ġejjin mill-Latin Amerika, fis-South fejn il-Maja u poplu inkredibbli tal-Maja u t-tempi u tradizzjonijiet tagħhom u s-sopravivenza tagħhom, il-Zapatisti u l-Azteki. Dak kollu dinja oħra, knisja oħra, politika differenti oħra u għadni naħseb fuqhom għadnejt affarijiet li huma utli minn imessa u li ruħi, ma wara tibda ssir ta' fihom. Ma hija kienet esperjenza biha. Kull deni tittieħed bġid. Illum m'għandek bżonn istituzzjoni, Patri Mark Montebello issa persuna magħrufa, persuna magħrufa li huwa li ma tantx iħobb il-laqlaq meta jitkellem u persuna li xi kultant jidħol fit-trabbi kif jgħidu bil-Malti. Għalli saqsik mistoqsija vera ardita imma fl-istessin irrid nagħmel ilek. Ma tħossok skomdu li qiegħed fil-Knisja
li inti tant tħossok xukul tant skomdu fija. Ma tħoss il-moment, ma tħoss dak il-moment tgħid, ma jiena x'in nagħmelaw? X'in nagħmelaw? Meta tant hemm affarijiet li jiena inħossni skomdu bihom. Dik il-mistoqsija ma twaslekx biex tieħu deċiżjoni l-iktar deċiżjoni forsi kruċjali li hu persuna bħalek f'sitwazzjoni bħal dawn. Jiena ngħidlek, din mistoqsija tiġi minn konnessjoni naħseb jiena ftit żbaljata li l-vokazzjoni tiegħi sejħa la vokazzjoni jekk tiegħu l-għażla tiegħi jew il-fidi tiegħi hija maquda mal-Knisja. Mhijiex maquda mal-Knisja, hija maquda ma' Ġesu. Issa sa kemm ma jittradinix Ġesu, kollox sew. Ma hija min m'għandix problemi. Il-Knisja hija akbar minn Malta hija istituzzjoni internazzjonali ta' diskussjoni tremenda. Hija organizzazzjoni internazzjonali ta' xejri totalment differenti minn xulxin, jien nagħmel parti minnha. Issa jekk Malta naraw daqshekk minn din ir-realtà kbira, m'hix problema tiegħi. Jiena nipprova nkun sempliċi kemm jista' jkun fid-diskors tiegħi, nkun noħodha bil-mod kemm jista' jkun, imma hemm din realtà kbira li aħna parti minnha u jien kburi minnha. Meta inti tiltaqa' ma' nies li ovvjament huma fil-ġerarkija tal-Knisja. Jifmuk jew sempliċement jgħidulek dinja din is-sistema għedek. Take it or leave it. X'inhi kif użajt il-kelma tajba inti, jifmu il-pożizzjoni, jifmu x'qed tgħid, jifmu r-raġuna x'qed tgħid, però huma għandhom imbagħad pożizzjoni differenti. Għandhom goals u għandhom jinaf għandhom affarijiet li jiridu jaraw differenti. Li allura ikunu skomdi Inti temmen, inti temmen li l-Knisja tirrispondi għal bidliet fis-soċjetà jew tibqa' statika u ma tinbidilx. Tirrispondi dejjem. Tirrispondi fis-sens li tinbidel. Jew l-evoluzzjoni fil-Knisja hija waħda li tieħu żmien. Tieħu żmien, imma jiena naħseb xorta għandu jkun hemm rispons aħjar. U jiena bħala saċerdot, aħna bħala saċerdoti, għandna d-dover nkunu mexxejja. Għandna d-dover naraw l-affarijiet, nistudjaw l-affarijiet, nanalizzaw u nippuntaw triq aħjar. Dejjem fedeltà, se ngħid, mhux mal-Knisja, imma ma' Ġesu. U naħseb qed tonqos din ir-rol ta' mexxejja. Bħala saċerdot, minn tiġi ukoll mhuwiex ukoll mistenni minnek li jkollok lealtà li l-Knisja. Bla dubju ta' xejn. Imma din il-lealtà u din it-tagħlim iridu nittraduċuh għal soċjetà li qed tinbidel. Ma jien ma naħsibx li dan isir biżejjed, mhux isir biżejjed, ta' se mhux isir biżejjed fit-tul. U jien naħseb il-problema bażika hija short-sightedness li maħniex naraw il-bogħod. U għalhekk niddiskutu għaw ħafna nies. Qabel ma ngħaddiha dan il-ktieb li nixtieq nitkellem dwaru se għaddiex tiġbek. Le tweġibni, imma il-Knisja llum wara tista' tgħid l-episodju tad-divorzju. Għarfet qed taraf il-pożizzjoni tagħha viżavi s-soċjetà jew sempliċement qiegħda kif jgħid l-Ingliż in denial. Ġifieri littalment ma taċċettax il-fatt li ġraw dal-affarijiet u se tibqa' għaddejja jisum xej mhu xej. Il-problema ma naħsibx li hija mhijiex in denial, hija in misunderstanding. Ma naħsibx li l-analiżi tas-sitwazzjoni saret tajjeb qabel u saret tajjeb wara. Għaliex il-kwistjoni ma kienieċ dwar id-divorzju. Il-kwistjoni kienet dwar nies li jridu jgħixu ħajjithom kont kif iridu huma mhux kont morali waħda, din ma rafniex. L-ewwel darba fl-istorja, l-istorja tal-Knisja f'Malta, il-poplu stess ċaħat l-Knisja. Il-poplu. Qabel kienu l-mexxejja l-emmulaw li ċaħduha, għall ewwel darba fl-istorja di tweġġani. Imma mhux kulħadd tweġġa minnha xi wħud jaħsbu li ma ġara xejn, imma ġara terremot enormi li ma naħsibx li għadna konxi tiegħu. Inti m'intix biss kittieb ta' dal-ktieb, inti persuna li Manuel Demek jider li
jisperak u koll, jisperak u koll. Forse kis sirtaf u t-studijaħ b'nida mum. Jisperak. Ma muxu bis. Lene, u jiet minn, imma fimni, dan u koll personalita li fil-istoria ta' Malta ma tanċ kenna minnom. E, nitkelmu ċar, ma tanċ kenna minnom. Personalita u koll li kien fuq xelluk. U f'dak iż-żmien kien iktar diffiċli inti fuq xelluk, you're on the left, ġifieri, dak iż-żmien da. X'waslek li fil-qosor issa erba' minuti rridu naġlu. X'waslek li Manuel Dimek tant iġielek tikteb dwaru. Għall-ewwel kien kurzita sempliċi bħalma jkolli ħafna. Ikolli kurzita u noqgħod infittex fuq għall-ħaġa. Imma mbagħad meta bdejt niskopri, meta bdejt dieħel fil-persuni. Dejt nara li daw wekka, għaw, ċkant, inkomparabli. Kem ta' għablu, kem ta' għara. Inkomparabli għax għal affarijiet li għal dak iż-żmien kienu mhux mistenni. Għal personalità, għal profondità, għal introspezzjoni, għal filosofija tiegħu, għal originalità tiegħu, għal finezza tiegħu, għal ħafna affarijiet, għal filosofija, kollu bniedem inkredibbli dan, u bil-mod il-mod, edin niskopru u jiena nħossni anki bħala membru tal-Knisja, bħala saċerdot, nħossni kburi u bħala Dumnika nħossni kburi li qed ngħid biex Manuel Dimek isir Manuel. L-affarijiet li qalu ħafna kwotazzjonijiet imma li impossibbli nirrepetuhom f'din l-intervista qasira. Jivvarjaw minn kummenti dwar il-faqar, kummenti dwar l-oppressjoni, kummenti dwar is-soċjetà kif inhi. Ekonomija, politika. U kummenti wkoll interessanti dwar il-ġurnaliżmu, dwar il-ġurnalist. Li jiena ħsibt interessanti ħafna u qed jekk dawk il-kummenti kienu rilevanti tant snin ilu, għalfejn għadhom rilevanti llum, jiġifieri l-affarijiet ma tantx jinbidlu. Meta kieku kellek tara Manuel Dimek fi żmien tal-lum. X'inhu huma l-affarijiet l-iktar relevanti li qed titkellem dwarhom? Fuq għall-ġurnalisti? Allele mhux għall-ġurnalisti, għall-affarijiet l-argumenti ta' Manuel Dimek. X'inhu huma l-iktar affarijiet relevanti għal dwar? Jien naħseb kien ikun qed jibqa' jitkellem fuq il-relazzjoni bejn l-individwu u s-seta' u l-istituzzjonijiet u l-politika għax hu hemmhekk jitkellem u jitkellem kif inti u jien u kull min qed jarana għandu s-seta' ġo fih. Li jagħmel ħajtu kif iħoss u kif jixtieq u m'għandu jħalli lil ħadd jafas fuqu la reliġjon, la gvern, la istituzzjonijiet oħrajn. Dimek jitkellem dwar il-libertà u dan li għadu jagħmel u anke dwar il-ġurnalisti, jibqa' jgħid ġurnalisti jekk intom intomx liberi minn min ħaddimkom. Li intom intomx liberi minn ġewwa u minn dawn l-istituzzjonijiet m'intomx ġurnalisti xejn. Dimek jibqa' rilevanti. U nibqa' nemmen fiħax jitkellem fuq il-libertà u fuq kif ikonna seta' fuqna infusna. Hija inkredibbli li persuna qed nitkellmu dwar iktar minn 80 sena ilu, qed nitkellmu minn 100 sena ilu, jiġifieri, imma meta dawk il-kliem verament jirrispekkjaw jew jirrispekkjaw il-problema vera tal-ġurnaliżmu f'Malta li l-akkuża fil-konfront ta' ħafna ġurnalisti hija lej ġurnalisti kollha, inkluż li. Ija li aħna viċin wis il-poter, jo viċin wis l-interessi tal-poter. U jgħid libertà anke mill-poplu, li inti ma titkellimx għall-udjenza, imma titkellem is-sewwa. Għaliex Dimek imur fil-prinċipju, fil-qiegħ ta' kollox, u mbagħad japplikhom għalhekk il-kelma tiegħu hija universali fil-fatt. 40 sekonda. 40 sekonda. Manuel Dimek għandu ikun ispirazzjoni għal dawk in-nies li jgħidu li jaħdmu fuq ix-xelluk, qed nirreferi hawnhekk isem bla tlaqqa. Għandu jkun għal pereżempju nies fil-Partit Laburista preżent għandu jkun ispirazzjoni. Mhux biss. Manuel Dimek għandu jkun ispirazzjoni u fundamentali ngħid jiena għal kull min għandu xejra libertarja, libertarian. Jiġifieri kemm fil-Partit Nazzjonalista u kemm fil-Partit Laburista. Dan m'hux dan mhuwiex Labour u dan mhuwiex nazzjonalista. Dan laqqas hu Malti u laqqas mhu Għawċi. Dan huwa ħafna ikbar mill-pajjiż tagħna. Kull min iħobb il-libertà fil-Partit Nazzjonalista, fil-Knisja, fl-HSBC, fil-Kurja, fil-Partit Laburista, Dimek għandu jkun il-bibja tiegħu. U hawnhekk aħna mhux qed nitkellmu. Se jkun iwaqfek minn ħabalħin. Qed nagħtu il-kelma tiegħu. Nirringraċjak tal-li ġiet fil-programm, infakarkom jekk tixtiequ tkun tafu aktar l-aħjar motu għal-ktieb. Intervista interessanti u koll, namel reklam, zaħir,
intervista li għamlet Julia Farrugia fil-Gazzetta tal-lum, issibu wkoll fuq l-internet. Ningħaxek tal-ġejt reporter, xtaqtik l-iktar ħin.